Statistika maħruġa mill-Eurostat turi li matul Novembru il-beħ mill-ħwienet kien 2.7% ogħla meta mqabbel mal-istess xahar is-sena ta' qabel. Dan jikkuntrasta mill-ispekulazzjonijiet li kienu saru li l-beħ mill-ħwienet naqas wara l-bidu tal-protesti fil-Belt. Fil-fatt, minkejja li wara l-20 ta' Novembru jew għal terz tax-xahar kien hemm protesti fil-Belt, xorta kien hemm żieda fuq il-beħ li kien sar f'Novembru 2018. Ta' min jinnota li f'Novembru tal-2018 il-beħ mill-ħwienet kien żdied b'1.9%. Dan ifisser li skont il-Eurostat iż-żieda fil-beħ li kien hemm f'Novembru tal-2019 kienet akbar minn dik fl-istess xahar tal-2018. Barra minn hekk, meta mqabbel ma' Novembru tal-2012 kien hemm żieda ta' 22%. Fil-waqt li xi wħud qalu li minħabba l-inċertezza politika il-Maltin mhumiex jixtru u qed joqogħdu lura, l-istatistika tal-Eurostat turi li f'Novembru iż-żieda li seħħet f'pajjiżna ta' 2.7% kienet ferm ogħla mill-medja Ewropea ta' 1.9%. L-istatistika fuq il-beħ mill-ħwienet hija t-tieni indikatur ekonomiku li ħareġ sissa u li jkopri l-perjodu li skont xi wħud l-ekonomija Maltija marret għall-ar. L-ewwel indikatur li ħareġ kien l-ammont ta' depożiti tal-familji mal-banek lokali. Fix-xahar ta' Novembru id-depożiti kienu 6.5% ogħla mill-istess xahar sena ilu. Fix-xahar ta' Novembru id-depożiti tal-familja żdiedu b'aktar minn 180 miljun euro u għall-ewwel darba fl-istorja qabżu ir-rekords ta' 13 biljun euro. Dan ifisser li l-istatistika uffiċjali li ħarġet sa issa indikat li d-depożiti tal-familji mal-banek lokali komplew jissaħħu f'Novembru, filwaqt li l-beħ mill-ħwienet f'Malta kompla jiżdied brata ferm aħjar minn dik fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. F'kummenti ma' One News, osservaturi tal-ekonomiċi qalu li dan huwa konferma oħra ta' kemm hu veru xejn li s-sitwazzjoni ekonomika f'pajjiżna marret għall-ar u li hemm xi pressjoni fuq l-impjiegi jew id-dħul tal-familji. Żied jingħad li f'Novembru xorta kien hemm rata ferm tajba ta' konsum u tifdil fost il-familji f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.